illi hemm triq li tidher dritta minn xi ħadd. Iżda hemm triqat il-mewt fl-aħħar tagħha. Hija twissija pertinenti għalina llum. Hemm triq li tidher dritta. Hemm triq li qiegħda twiegħed ħafna, però fl-aħħar tagħha hemm il-mewt. Hawnhekk qegħdin niġu avżati dwar ingann spiritwali illi il-bnedmin qegħdin jiffaċċjaw ruhom biha. Xi wħud minnhom laqas biss qegħdin jindunaw. Jinsabu b'din it-triq minn għalihom hija triq tajba, però fl-aħħar tagħha m'hemm xejn li ġudizzju u mewt. Possibilment f'pajjiżna l-akbar tama falsa għas-salvazzjoni tinsab din l-idea illi wieħed irid ikun membru ta' knisja partikolari. Jekk jiena membru f'din il-knisja partikolari u allura jiena ħobżi maħbus u żejti fil-kus. Il-Lut fi żmien Ġesu Kristu waqgħu fl-istess żball gravi. Tantu hekk illi Ġwan il-Battista kellu biċċa xogħol jibsa biex jurihom illi huma qal kemm huma Lut dixxendenti ta' Abraham, illi Alla għamel pattijiet magħhom permezz ta' Abraham, permezz ta' Mosè, permezz ta' David, bagħtilhom il-profeti. Illi huma ħasbu illi la darba awtomatikament twildu fost il-poplu Ludi, allura ipso facto bil-fors jappartienu għal-poplu tagħna. X'hemm minn dan. Fatti tifmuni faċilment meta ngħidulkom illi tista' torqod ħajtek kollha ġo garax u qatt minn taħssi karozza. Fatt li inti twelidt, trabbejt, għext u mitt fi knisja partikolari ma jfissirx daqshekk illi inti wilt Alla. Ma jfissirx daqshekk illi inti ta' bilħaq tinsab fis-saltna ta' Sidna Ġesu Kristu. Imbagħad imqabda qrib ma' dittama falsa, nsibu wkoll l-idea illi wieħed jista' jsalva bl-opri tajba illi jagħmel. Hekk kont jiena. Hekk trabbejt, hekk tallimt, mentri l-Bibja tgħid mod ieħor. L-Apostlu Pawlu jgħidilna illi aħna salvati bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux mill-konfusha. Din hija għotja Alla, mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Meta smajta l-ewwel darba din, irrabjajt, ma kontx naf illi jagħmel fl-iskrittura, irrabjajt u argumentajt ħafna ma dawk li qalu li u xekkjajt ruħi aktar u aktar meta rrealizzajt illi hija parti mill-Bibja illi jiena suppost bħala nisrani kont nemmen. Dejjem assument illi jekk jiena nagħmel l-opri tajba, jekk jiena nosserva l-kmandamenti, jekk jiena mur il-knisja, jekk jiena ma nagħmilx dan il-ħadd ieħor. Infatti għadni ta' kuljum niltaqa' ma' nies hekk illi minn għalihom se jaslu l-ġenna billi jkunu tajbin. Daqshekk. Nistaqsihom ma hemm xi ħaġa wara? Le daqshekk, sempliċement titgħix ħajja tajba. L-Apostlu Pawlu jikkontradixxi da kollu. Fil-Galatin kapitlu 2 jgħidilna illi aħna li aħna Lut mitwelid frattant nafu illi l-bniedem mhuwiex ġustifikat bl-opri tal-liġi. U aħna wkoll hemm minna f'Ġesu Kristu biex ikunu ġustifikati bil-fidi u mhux bl-opri tal-liġi, għax bl-opri tal-liġi ħadd mhux se jkun iġġustifikat. Hija aħbar xokkanti għal dawk in-nies reliġjużi illi qegħdin jagħmlu ħilithom. Onestament, sinċerament, qed jippruvaw jgħixu ħajja tajba bit-tama illi jmorru l-ġenna. Nerġa' nfakkarkom xejdilna Salamon. Hemm triq li tidher dritta lil xi ħadd, imma fit-tmiem tagħha hemm il-mewt. U allura rridu iva nirrealizzaw li din ukoll hija tama falsa. Imbagħad hemm min jgħid ma jiena la jimmamet, allura x'jonqosni aktar. Il-Lut mhux ukoll hekk irraġunaw. Il-Lut kellu ċirkonċiżjoni. Alla ta' ċirkonċiżjoni lill-patriarka Abraham, u Abraham kellu jagħmilha fuq l-ardija tiegħu, fuq liedu. U l-Lut eventwalment waqgħu f'din
in-nasba biex ngħidu hekk. U rraġuna magħhom fushom, la darba aħna ċirkonċiżi, allura aħna bil-fors aħna l-poplu tagħna. L-Apostolu Pawlu litra lir-Rumani kapitlu 9 u vers 6 jgħidilna mhux bħalli kieku l-kelma tal-asfat fi xejn, għax mhumiex kollha Iżraelin dawk li huma Iżraelin. Lanqas għax huma nisa Abraham huma kollha uliet Abraham, imma bil-Iżak jissema l-Islek. Jiġifieri fost il-poplu ludi mhux kollha kienu il-poplu tagħna. Ma kienu biss dawk li apparti ċ-ċirkonċiżjoni fil-ġisem Alla tom ukoll iċ-ċirkonċiżjoni fil-qalb. Il-ħaġa essenzjali u l-istess ħaġa li ngħidu aħna llum il-ġurnata illi il-magħmudija hemm lokalja hija kmandata, però il-magħmudija jirċevuha dawk illi l-ewwel qabel xejn ta' bil-ħaq nidmu daru lejn Ġesu Kristu u għarfu fih Salvatur adekwat għalihom. Hemm tama falsa oħra ta' salvazzjoni. Tama li din hija popolari ħafna fost l-Evanġeliċi. Fejn dawn issib xi wħud minnhom jgħidu aħna nemmnu l-Evanġelu. Però Bibla tissina li aħna ma nissalvati għax ngħidu li nemmnu. Hemm differenza kbira. Mhux li tgħid li temmen, imma ta' bil-ħaq temmen. U l-fidi ġenwina dejjem tintwera mixja ta' ubbidjenza lejn Alla. U allura nixtieqkom issa illi tikkonsidraw miegħi il-vera tama ta' salvazzjoni. Sissa li provajt nagħmel aċċatt dawn it-tamiet foroz illi diversi nies aħadmu minn għalihom huma okej. Issa nixtieqkom li tikkonsidraw miegħi il-vera tama ta' salvazzjoni. Triq li tidher dritta xi wħud fl-aħħar tagħha il-mewt. Ma Ġesu Kristu qal jien huwa triq. Ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief permezz tiegħi. Araw xejn illi Ġesu qed jippreżenta lil nnifsu unikament bħala t-triq il-mogħdija illi ta' bil-ħaq effettivament u realment twassalna għand il-missier. Ġesu kapaċi isalvana, kapaċi jatina il-ħajja eterna, dan li għandna bżonn. Ħajja fiżika il-kolga maħna għandna u nistgħu ngħixu ħajja omor twil 100 sena jew iżjed. Xorta waħda il-ġisem tagħna tintemm. Li għandna bżonn hija ħajja eterna, illi bija narfu lill-missier. Ħajja illi għall-eternità nkun nistgħu ingawduh fil-ġenna miegħu. Ġesu jagħtina din il-ħajja. Fi Ġwanni 6 jgħid min jemmen fija għandu l-ħajja eterna. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja fih. Dan huwa l-ħobż vera li niżel mis-sema. Mhux bħalma kienu missirijietkom, kienu l-manna u mietu xorta waħda fid-deżert għalkemm kien ikel mirakolus. Ma dan huwa l-ħobż vera li niżel mis-sema biex kull min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Ġesu qed jippreżenta lil nnifsu li aħna bħalma hemm il-ħobż semmilna l-ġid jekk aħna nikluh. Mhux hekk aħna nafu li qiegħed hemmhekk, mhux hekk aħna qegħdin narawh, hemmhekk qed għandna nikluh. U hemm li aħna ikollna il-ħajja meta aħna ninsabu f'unjoni vitali ma' Ġesu Kristu. Illi qalilna jiena nagħtikom il-ħajja ta' dejjem u n-naxtieq minn tifqat u lanqas ħadd ma jaħtafhom minn idi. Missieri li akbar minn kulħadd. Ħadd ma jaħtafhom minn id missieri. Ġesu kapaċi wkoll iżommok milli tiġġarraf. Tibda miegħu u bħala r-raj tiegħek, bħala l-indokratur tiegħek, bħala l-gwida tiegħek kapaċi illi jipproteġik mit-tiġrif. Iva ta' bilħaq hemm ħafna tiġrif fil-ħajja. Però fl-ittra ta' Ġuda jgħidilna illi hu kapaċi salvana mit-tiġrif, jippreżentana quddiem Alla bla teba u bla makkja. Ġesu kapaċi wkoll iwassalna fid-destinazzjoni tagħna. Ġesu li preżentament qiegħed fuq l-eminja tal-missier
merfuħ lura fis-smawiet minn fejn għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ġudizzju mill-ħajjin u mill-mejtin. Kif se nsibuh fl-aħħar jum? Se nsibuh bħala il-fettej tagħna u bħala l-mħallef tagħna. Bħala dak illi ġie biex isalvana u li attwalment tagħna il-maffra tad-dubiet. L-Apostol Pawlu kien kapaċi jgħid illi jiena naf minn hemmhekk u naf li huwa kapaċi ħares dak li jiena fdajt fideħ sa dak il-jum. U ċoħe li aħna nkunu protetti għal saltna eterna tiegħu. Ġesu mhux biss kapaċi salvak, Ġesu irid salvak. Din hija xi ħaġa li tidher kontinwament matul il-Vanġeli. Għandna l-leprus, l-imġitten, illi mar għan Ġesu jajat, mulej, ikollok ħnina minni, mulej jekk trid tista' tnaddafni għallu. U Ġesu mettidu għallu irrid, kun mnaddaf. Ġesu ħadd ma mar xi ħadd għandu u Ġesu waru. Ġesu jien għandu il-midinbin, infatti il-Farizej fi żmienu ikkritikawh u għajruh għaliex kienu mhu jiekol man-nies midinba. Ġesu ġie biex jesprimi fostna l-bona volontà tagħna, ir-rieda tajba tagħna li Alla jieħu pjaċir meta il-midneb idur lejh. Ikun hemm ferħ fis-sema quddiem l-anġli tagħna għal midneb wieħed li jdur lejh. Jagħtina dik l-istorja ħelwa ta' dak il-tifel imqareb illi berba il-ġitta missieru u mbagħad kien fajja diżastruża timut bil-ġuħ jirrealizza li f'dan is ma kien joqsu xejn. Idur, iqum u jmur lura missieru, missier bniet kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jxaqlix illi inti iżomni bħala wil tiegħek. Iżomni mqar bħala seftur tiegħek, imma l-missier x'għamel. Ordna lil sefturi biex jippreparaw pranzu kbir, taħ iċ-ċurket biddillu ħwejġu, taħ il-qorq xilbes, laqgħa taħ akkoljenza, taħ merħba li ma bħala. Ġesu irrid isalvak għaliex il-Bibbja tiddikjara illi Alla ma jridx li xi ħadd jintilef, imma li l-koll jaslu għall-arfa tas-salvazzjoni. Għalhekk Ġesu ġie fid-dinja. U allura jiena ninkoraġġik biex ma teżitax, ma toqgħodx lura milli tirrikorri għandu. Mur għand Ġesu Kristu. Insa it-toroq folot l-oħra illi jidru sbieħ, illi jidru attraenti, illi jidru popolari wkoll. Popolari. Però fit-tmiem tagħhom hemm il-mewt. Ħadd ma rrikorra għand Ġesu Kristu u jdispjaċih. Ġesu jgħid jien waqt ħlief. Ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief permezz tiegħi. Meta allura tmur għandu issa stess. Issa huwa jum is-salvazzjoni. Illum huwa l-jum ħallix għall-għada. Ma tafx għada x'hemm fuq għalik. Issa huwa il-ħin propizju li inti tirrealizza il-għada mit-timba tiegħek kif Ġesu Kristu biss kapaċi jaqlak mill-għada ta' kundanna biex idaħlek f'ħajja u ħajja aktar bil-kot.